X'inhi l-evanġelizzazzjoni? Il-kelma evanġelizzazzjoni li tinħass kelma twila jew forsi komplikata hija kelma direttament marbuta mal-kelma evanġelju. L-evanġelju huwa l-aħbar it-tajba li ġabilna Sidna Ġesu Kristu. Issa l-evanġelizzazzjoni kien Ġesu stess li bdiha għaliex hu stess meta kien fostna u meta ħareġ għal missjoni pubblika tiegħu, ġifieri l-missjoni qalb in-nies, jallimhom kien iwasslilhom l-aħbar it-tajba. Is-saltna talla waslet, indmu u emnu fl-aħbar it-tajba. Dan huwa l-qofol tal-evanġelizzazzjoni li bdiha Ġesu nnifsu. Naturalment Ġesu mhux dan biss għalinna bosta paraboli. Ġesu għamel ħafna diskorsi importanti pad-diskors tal-muntanja u ħafna oħrajn. Dan kollu huwa parti mill-evanġelizzazzjoni li beda Ġesu, ix-xandir tal-aħbar it-tajba. Dan kollu mbagħad komplewh l-Apostli u naqraw fid-dettall dwar dak li kien jiġri fl-Atti tal-Apostli. U fl-Atti tal-Apostli għandna l-esperjenzi tal-Apostli huma u jwasslu l-aħbar it-tajba kemm f'Ġerusalemm, kemm f'Antjokja u f'ħafna artijiet oħra. Għandna r-rakkont ta' kif kienu jgħaddu minn post tal-ieħor jevanġelizzaw, iwasslu l-aħbar it-tajba. L-aħbar it-tajba li Alla iħobb il-bniedem, Alla iħenna l-bniedem, l-aħbar it-tajba li l-bniedem huwa imsejjaħ jersaq lejn il-mulej u kull jum jibda ħajja ġdida, jikkonverti. Din hija l-aħbar it-tajba, l-aħbar it-tajba tal-mewt u l-qawmien ta' Ġesu. U l-Apostli għamlu dan, u l-insar tal-ewwel żminijiet għamlu dan u għandna rakkonti dwar dan fl-Atti tal-Apostli. Imma dan kompla bl-għajnuna ta' Alla għal 20 seklu sħaħ. U llum għadna nistgħu nitkellmu dwar il-Knisja li tevanġelizza, li mhux biss is-saċerdot jew l-isqof jew id-djaknu jevanġelizza jew il-katekist, imma wkoll kull nisrani. Kull nisrani għandu ir-responsabbiltà li jwassal l-aħbar it-tajba. Naturalment kulħadd skont ir-responsabbiltà tiegħu jew tagħha. Altru l-isqof jew is-saċerdot li qed jipritka waqt il-quddiesa jew waqt xi laqgħa oħra, u altru in-nisrani fil-ħajja ta' kuljum li anki b'kelma żgħira ta' ġid qed iwassal l-aħbar it-tajba bl-eżempju tiegħu jew tagħha. L-evanġelizzazzjoni hija dan il-moviment sabiħ qawwi fejn il-kelma ta' Alla, l-aħbar it-tajba ta' Alla tasal għand kulħadd. Fil-fatt il-Knisja imxerda mad-dinja kollha min natura tagħha stess hija Knisja li tevanġelizza, li twassal l-aħbar it-tajba. Naturalment biex il-Knisja jew aħjar il-persuna li qiegħda twassal l-aħbar tkun effettiva, qabel kollox mhux biss għandha tkun taf din l-aħbar u titlob dwarha, imma wkoll tkun f'kuntatt, tkun taf lil min qed twassal din l-aħbar. Iktar ma jna nkun naf lil min għandu qudiemi, jekk huwa persuna waħda iktar faċli, jekk huwa grupp żgħir mhix daqshekk diffiċli. Meta hemm massa ta' nies, meta hemm grupp kbir ta' nies ngħidu aħna fil-Knisja jew waqt xi laqgħa f'xi sala jew waqt jew kellha f'xi pjazza, naturalment tkun iktar diffiċli ma dak huwa allura responsabilità ta' min qed jevanġelizza li allura ikun qiegħed anki jipprova jibni dak id-dialogu, dak il-kuntatt ma' min huwa preżenti biex din l-aħbar it-tajba tasal bl-aħjar mod. Kemm importanti li nifhmu din l-aħbar it-tajba hija relevanti għal kull żmien. U din l-aħbar it-tajba tal-mulej li tasal għandna permezz tal-Knisja u permezz tal-bnedmin tkun aħbar li tkun qed tindirizza wkoll il-bżonnijiet partikolari li s-soċjetà tkun għaddejja minnhom f'xi żmien jew ieħor partikolari. Il-mulej Ġesu għalinna morru waslu l-aħbar it-tajba sa truf l-art kollha u għalhekk fadlinna x'nagħmlu. Fadlinna ħafna x'namlu bħala nsara biex din l-aħbar it-tajba li l-mulej waslinna l-ewwel qed ngħixuha aħna stess, ikunu aħna stess evanġelizzati. Imma mbagħad
iktar ma nkunu mimlijin b'din l-aħbar it-tajba tal-mulej, iktar ħanwasluha b'entużjażmu u b'determinazzjoni lill bnedmin tad-dinja kollha, lill bnedmin kollha lill mulej ilaqana magħhom.